Għax niżel il-lift. Il-service lift. Per għax nibdaw narmaw mill-lum għana. Today, baby, that is okay. Today, green, baby, that is Għajara mux waħda għad li faċ ta' jkunu d-domandi. Meta naħseb kien blan 2001, ċimkienem. U konna naqadna b'jamming, konna għadu nġemjaw il-BJs dak iż-żmien. U daqqaj doqda għal-ieħor, bat kien ġi Niki Duble għal Firlu u kien għal-innas ma tridu tiħdu gig għal New Year's Eve u dak kien diġa xi Novembru hekk xi ħaġek. U iddeċidejna li nitlula di u ma kenniex song waħda ġifieri. U badna għamilna repertwar ta' malaj tal-lajna xi 30 songs, daqqajna xi New Year's Eve party. L-għana f'dirju, nkella għax għajdaror, pero naħseb l-ewwel gig uffiċjali ġo pub kienet it-Torri, Tinjet. Kien hemm xi band musseddoq ċemplunna u tlajna ndoqqu hemm nġemjaw. U niftakarni dieħel u l-owner tal-pub kien qalli inti Pawlu li tkantat nkantat, lej ma nkantax. U Fabio, id-drummer, l-ewwel drummer li kellna, ikkonvinċih li jina nkanta u konvinċa li li nkanta u kolġ, bek spiċċajt nkanta, xi ma kontx nkanta qabel u għadna ma nkanta xi l-verità. Tlet kelmiet. Naħseb jena hija mużika versatili ħafna, mużika ta' pjaċir u mużika li sort of like taqqat in-nies kollha li jiġu jaraw id-dur pieċir maħna. Naħseb dik hija ħaġa li imxejna u ħajju n-nies kollha pieċir bina għax aħna nippruvaw ninteraktjaw man-nies biex nġallu n-nies jieħdu pieċir maħna. Neħdu pjaċir ndoqqu l-Beer Festival għax għalina hija tradizzjoni, ndoqqu għal iktar minn 15 sena dejjem nagħqu l-Beer Festival u għalina hija avveniment ta' kull sena li żgur ma nimmissjawx. L-aqwa gig naħseb kien il-Beer Fest tal-Messikani u dak kien naħseb ilu 10 snin. U l-ar gig, naħseb ma daqqajx magħhom jien. Le. Sa tistennew dis-sena mill-Beer Festival, il-Fakawi Beer Festival. Mhux sa ngħidilkom, min irid jiġi hemmhekk u jaraw.